L-Ajruport Internazzjonali Hamad, il-bażi internazzjonali ta' Qatar Airways, jospita titjiriet lejn 197 pajjiż f'ħames kontinenti differenti. B'Malta issa wkoll preżenti permezz ta' 4 titjiriet fil-ġimgħa li se jibdew minn Lulju li ġej. Fit-tmiem laqa għolja mal-Prim Ministru, Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Istat tal-Qatar, Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Maltani, id-Deputat Prim Ministru, Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Jim Borġ, wara l-fehma li l-konnettività bl-ajru hija kolonna ewlenija biex jitmexxa l qudiem il-kummerċ u t-turiżmu u jitkattru l-iskambji edukattivi u l-innovazzjoni. Fis-stqarrija brabta ma' din iż-żjara, il-Ministeru l-Affarijiet Barranin qal li dawn id-diskussjonijiet komplew jibnu fuq taħdidiet oħra li saru f'dawn l-aħħar snin. Fosthom iż-żjara tal-Ministru Borġ fil-Qatar fl-2022 sabiex jiġu mistħarġa opportunitajiet ta' investimenti strateġiċi u kollaborazzjoni ġodda, partikolarment fis-servizzi finanzjarji, it-turiżmu u l-enerġija rinnovabbli. Il-laqgħa ffukat ukoll fuq ir-rabta b'saħħitha bejn iż-żewġ pajjiżi fis-sena tal-50 anniversarju meta ġew stabiliti r-relazzjoni bilaterali bejn Malta u l-Qatar. F'dawn iż-żminijiet diffiċli fil-Lvant Nofsani, dak li qed jiġri anke issa fis-Sirja għandu rwol kruċjali. U kien tajjeb li rġajt iltqajt mal-Prim Ministru u Ministru tal-Affarijiet Barranin sabiex nisma' minn għandu l-aħħar żviluppi u inkomplu naħdmu flimkien. Waqt iż-żjara tiegħu f'Doha, id-Deputat Prim Ministru kien milquh ukoll fl-Ambaxxata Maltija fil-Qatar fejn iltaqa' mal-Ambaxxatur Simon Polocino u uffiċjali oħra tal-Ambaxxata, kif qegħdin ilestu proġett estensiv sabiex jtejbu t-tagħmir fil-bini tal-Ambaxxata.